Il-pass li jagħmel il-Parlament Malti wieħed awtonomu issa se jittieħed tal-qrati wkoll. Kif imwiegħed fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista, il-Gvern se jemenda s-sistema preżenti u jħalli tqassim tar-riżorsi tal-bżonnijiet tal-qrati fidejn bord amministrattiv u mhux iktar fidejn il-Gvern u bekk il-qorti tibda tamministra lilha nnifisha. Kif fissrilna il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici. Nkabru l-awtonomija tal-qorti. Meta ngħidu nkabru l-awtonomija tal-qorti jfisser illi pereżempju il-fondi li l-qorti kollha bżonn biex taħdem ma jiġux dipendenti la fuq il-Gvern u laqas fuq il-Parlament. Imma b'mod awtomatiku jiġu arrogati flus favur tagħha biex tkun tista' topera. Dan anke fejn tidħol il-ħtieġa tal-ħaddiema fis-sezzjoni tas-sapport amministrattiv. Bl-awtonomija mogħtija tkun il-qorti stess li tiddeċiedi kemm hemm bżonn li jiġu impjegati ħaddiema biex il-qrati jiffunzjonaw sew u mhux tibqa' isserraħ fuq il-ħnina tal-Gvern. Illum kif in is-sistema, gvern li jkollu intenzjonijiet mhux nobbli jista' jipparalizza l-qorti billi iwaqqaf staff milli jagħtu servizz lill-ġudikatura. Di qatt ma ġrat. Imma aħna biex insaħħu id-demokrazija ta' pajjiżna irridu li laqqas dak il-potenzjalità ma jiġri. B'hekk sostna Bonnici it-tielet pilastru tal-Istat, dak ġudizzjarju, jissepara ruħu mill-sfera eżekuttiva u dan isaħħaħ id-demokrazija. Biex inkomplu mmexxu l-qudiem l-awtonomija tal-qorti. Jiena jidhirli li b'din il-liġi id-demokrazija ħad tkompli tissaħħaħ. Diġà issaħħet id-demokrazija bir-riformi li għamilna dritt tal-avukat waqt l-arrest, id-dritt li bniedem ikun informat bid-drittijiet tiegħu, numru ta' drittijiet li kienu ilhom is-snin ma jidħlu. Dan ikun pass ieħor favur it-tisħiħ tas-saltna ta' dritt, tar-rule of law, tad-demokrazija u tal-Kostituzzjoni tagħna.